Il-prijorità hi li terġa' tinbena l-kredibilità u l-fiduċja tan-nies fil-korp tal-Pulizija. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellem dwar il-każ tal-isparatura ta' Shein u dak kollu li ġara b'riżultat ta' dan. Akkumpanjat mill-Ministru Carmelo Abela u l-Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar, sostna li l-ekonomija u x-xogħol huma importanti, imma hemm kwistjonijiet oħra li jinkwetaw lin-nies. Stqarr li dan l-episodju juri d-differenza bejn dan il-gvern u ta' qablu. Fl-aħħar hawn gvern illi jieħu d-deċiżjonijiet. Li fl-aħħar hawn Prim Ministru illi joħodhom id-deċiżjonijiet. Jien tajt il-benefiċċju, rajt li jkun hemm il-fatti kollha li jkunu determinati, imma d-deċiżjonijiet ibsin kemm huma ibsin, u nigarantilkom ma kienx deċiżjoni faċli, toħodhom. Hawn tkellem dwar il-politika ta' Simon Busuttil li qis bħala diżonesta. Innota li anke l-Bord tal-Inkjesta Indipendenti li twaqqaf skont il-liġijiet ta' Malta u għandu saħħa daqs qorti qal li kien hemm min, b'referenza indiretta tal Busuttil, prova jeżerċita pressjoni mhux f'posta. Li jkollok allura organu ekwivalenti għal qorti bis-saħħa daqs qorti li tgħidlek li pprovajt teżerċita undue political pressure, pressjoni politika mhux floka, mhux xierqa, dak il-kap tal-oppożizzjoni, dak il-politiku, ikollu jikkonsidra sewwa u serjament l-azzjonijiet tiegħu. Il-Prim Ministru saħaq li l-kontabilità politika għandha tkun għal kulħadd, fejn żied li jekk Busuttil min għalih li l-istandards olew biss għall-Gvern sejjer żball. Busuttil li fix-shadow cabinet tiegħu qatt għandu lil nies bħal George Pulicino u Tonio Fenek, l-ewwel wieħed involut direttament f'tender ta' miljuni ta' euro ibbażat fuq ittra minn bank li ma jeżistix u t-tieni li s-segretarju tiegħu ixxaħħam. Temm jgħid li l-Gvern se jkun f'kuntatt mal-Oppożizzjoni biex il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Manuel Mallija li issa m'hemmx lok għaliha tinbidel f'dibattitu parlamentari dwar dak li seħħ hekk kif għandu jsir f'soċjetà demokratika.